L-aħħar jum ta' April fisser ukoll tmiem l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. 9798 kaċċatur kellhom permess speċjali għal kaċċa fuq il-gamim u s-summin. Tul il-jiem ta' kaċċa setgħu jinqabdu total ta' 11,000 gamima u 5,000 summina. U fit-tmiem l-istaġun, il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti irringrazzjat lill membri tagħha. Jisħoqilha kull tifsir għal-mod kif ġiet osservata l-liġi matul l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Minkejja ikolli ngħid il-provokazzjonijiet anki permezz ta' gideb inħolqu min nies kontra l-kaċċa kemm Maltin kif ukoll barranin. Il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia tkellem ukoll dwar kif referendum għandu jsir fuq kwistjonijiet nazzjonali, dan fid-dawl tal-kampanja ta' ħud biex tinqata' l-kaċċa fir-rebbija. Maħniex kontra liġi ta' referendum irridu nagħmluha ċara, però fil-opinjoni tagħna referendum għandu jsir biss meta jkun hemm issue nazzjonali. Fid-dawl l-FKNK qed tiġbor firem għal petizzjoni biex ikunu mħarsa d-drittijiet tal-minoranzi, staqsejna x'qed titlob il-Federazzjoni mill-politiċi. Nistennew li l-politiċi li qegħdin fil-Parlament kollha jisimgħu il-petizzjoni li saret u aħna għax wara kollox dawn qegħdin hemm bis-saħħa tal-poplu Malti li tellaħħom hemm. Il-ġimgħa d-dieħla s-Segretarjat Parlamentari għall-Agrikoltura mistenni joħroġ l-aħħar statistika dwar il-kaċċa u l-infurzar fl-istaġun li għadda. 69 uffiċjal membri tal-Pulizija u membri mill-Forzi Armati ta' Malta issorveljaw bejn il-5 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar.